Feluq l-ewwel anniversarju minn meta Bernard Gregg inħatar kap tal-Oppożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista, il-ħadd se tkun organizzata maratona ġbir ta' fondi mis-satej ta' war nofsinhar il-qudiem. F'intervent waqt il-programm NetLive, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino tkellem dwar kemm huwa importanti li l-midja tal-Partit Nazzjonalista ikollha l-għodda kollha neċessarji sabiex ikun jista' jitwassal il-messaġġ tal-partit. Bernard Gregg jista' millum sal-elezzjoni ma jorqodx. Ħabbat il-bibin biss, jista' jagħmlu l-istess l-uffiċjali, il-kandidati u d-deputati. Imma jkun kollu għal xejn. Jekk il-partit ma jkollux ir-riżorsi sabiex ikun jista' jwassal il-messaġġ politiku tiegħu. U għalhekk allura l-appell naturali f'din il-maratona ikun in-nies sabiex jgħinuna ħalli jkollna r-riżorsi sabiex il-partit iwassal il-messaġġ tiegħu bl-aħjar mod possibbli. Min-naħa tiegħu it-Teżorier Mario Ellul tkellem dwar kif il-PBS sar qisu notice board ta' Robert Qabela u għalhekk il-bżonn immedjat li tkompli tissaħħaħ il-midja tal-Partit Nazzjonalista. Barra jekk qed tinnotaw ħanajdu hekk ir-riklam tal-gvern għaddejn ħin kollu. Imma biex bil-flus tiegħek illi qed juża l-PBS, qed juża ċerta media indipendenti u aħna dawn ir-riżorsi m'għandniex. Allura bil-forsi rridu nduru lej in-nies, lej it-tesserati, lej dawk in-nazzjonalisti li jixtiequ jaraw bidla f'dan il-pajjiż, bidla li hija vera importanti u meħtieġa biex Malta tagħna terġa' tieħu lura it-triq li kienet fija triq kif għandha tkun, mhux bil-greatest thing u b'affarijiet oħra bħal dawn. Il-pubbliku jista' jagħmel id-donazzjoni tiegħu permezz tat-telefon, SMS jew billi jidħol fuq il-website kunilbidla.com. Matul din il-maratona wieħed se jkun jista' jsegwi mill-qrib il-ħidma li qed issir fih dan il-clusters li qed ifasslu il-proposti tal-Partit Nazzjonalista.